U aħna wasalna għal parti oħra tal-programm. Qabel ma nibda għal ma vanni pulle, nixtieq nfakkarkom tibgħatu SMS fuq 5061497 fejn tistgħu tilbħu ħafna rigali sbieħ. Kif għattilkom ħdejja lil-Vanni, orrejt Vanni kif aħna, għat-tieni maġija sewwa llum. Eħe, it-tieni maġija u ħanibqgħu fuq dik it-tema ta' snin 60, snin 60 kienu snin ta' science fiction, fejn kienet popolari ħafna science fiction, kien hemm dak ħafna apparata, ġeġġi, naqra elettroniċi u strambi u għandi wieħed minnhom apparat illum jien. Però dan hu apparat mhux li jmur fl-ispazju, apparat li kabbar l-affarijiet. Ħanippruvaw billi nibdew b'xi ħaġa sempliċi. Mazz tal-karti li kifet taraw huma kolla differenti l-karti, mhux veru narimlok lek kollha mhux veru. Narahom jew ukoll fan. Unħawduhom ftit, inħawduhom ftit il-karti hekk. Issa biex ma taħsbux il-karta kienet ippreparata, inti ħadd waqqafni fejn trid. Iqaf? Waqqaft hemmhekk. All right. U naraw il-karta fejn waqqafni naraw li ma nbabax xejn, jiġifieri il-karta li għażilt inti hija din il-karta li għandek hawn. Ma nafx nistgħux naraw hemmhekk hija id-dwi, id-dwi denaru. Diħan poġġija jiena għawek, dan isu stand. Ok? Ġifiri tistaw taraw għal-karta emmek, u ħan ipruvaw nara jenesċi li ġinkabruwa, pero. La ħan ipruvaw nkabruwa. Ta' min ipruvaw nkabru xaħġa uħra maħħa, u għandi 20 euro, forsi jisiru jinnaf 20 euro, mqar, u 10, u 50. Mela, tħalli fidejja. Għax metlix minn qabel, kont nġib dak xaħġa jien, inti għu. Għan ipruvaw bdilo. Għan ipruvaw bdilo, bat ipruvaw affarijiet uħra. Mela, ħalli fidejja. Fidejk, Vanni. U impoġġi dik il-munita f'din il-kaxxa li hemm diem ġew u nitlob id-direzzjoni it-tina ftit mużika kjo ġbok. Prosit immens emmek Vanni u l-assistenta tiegħu Sehra, ħafna ħafna, għajna berħina u ġew fl-istudio. Mela, illum se jibda il-semifinali ta' The Entertainers Singing Challenge. Intom it telespettaturi tistgħu tibgħatu SMS fuq 5061497 u tivvutaw għal kantanta jew kantanti preferita tagħkom. Il-kantanti kollha se jiġu ġġudikati minn ġurija esperta u televoting se jkollu premju separat u mhux se jkollu x'jaqsam ma' dak riżultat finali.